40% tan-nisa li ħadu sehem fil-programm LEAD fl-aħħar 6 snin spiċċaw daħlu fid-dinja politika. U matul dawn is-snin kellna numru ta' nisa u tfajliet li ħarġu bħala kandidati għall elezzjonijiet bħal huma dawk tal-Kunsilli Lokali u anke tal-Parlament Ewropew, kellna numru mill-parteċipanti li ġew eletti fir-ruoli differenti, għandna numru ta' parteċipanti li llum huma attivi fl-istrutturi tal-Partit Laburista u issa li ġejja wkoll elezzjoni ġenerali qegħdin naraw numru ta' parteċipanti li qed ikunu fil-lista ta' kandidatura tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet ġenerali wkoll. L-ambizzjoni ma ddejjaqx il-Partit Laburista tant li llum pajjiżna wasal f'punt għall-ugwaljanza fejn tidħol il-kandidatura li jressaq il-quddiem il-Partit Laburista. Ħafna mit-tfajliet li applikaw fil-passat u applikaw biex jieħdu sehem fil-futur huma tfajliet u nisa li ma kinux familjari mal-Partit Laburista, oħrajn kienu parti mill-Partit Laburista diġà u l-potenzjal tagħhom ħareġ aktar f'dan il-programm. Jiena ovvjament u għandi l-karriera tiegħi imma ovvjament xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti. Ħaġġeġ dawk in-nisa li jinteressaw ruhom fis-soċjetà mhux biss imma anke fil-politika li hija ġusta li aħna nieħdu interess bħala nisa. Kull min jixtieq japplika jista' jagħmel dan billi jidħol fuq www.partitlaburista.org. L-applikazzjonijiet għandhom miftuħa sas-6 ta' Novembru.